Jiena rrid ngħid illi jersaq tal-vot bil-ftehim, bil-understanding illi kellna il-vot sħiħ tal-grupp parlamentari favur din il-mozzjoni. U kont sorpriż allura il-lejla illi ħareġ l-eżitu. Sija u kwart wara li tieħed il-vot dawn kienu l-ewwel kummenti lil Prim Ministru Lorenz Gonzi tal-ġurnalisti. B'referenza indiretta lejn il-vot ta' Jeffrey Polichin Orlando, fi kliem il-Prim Ministru dan il-vot kien motivat minn raġunijiet personali u għalhekk issa kulħadd għandu jerfa' l-konsegwenzi tiegħu. Problemi fil-grupp parlamentari tiegħek għaddew, il-pożizzjoni tal-gvern tiegħek għadha sostenibbli? Pożizzjoni tal-gvern hija sostenibbli, d-dikjarazzjonijiet smajtuhom illum li kellna hija pożizzjoni żgur motivata minn raġunijiet personali illi bl-ebda mod ma jiġġustifikaw il-vot finali li jingħata favur din il-mozzjoni. Din il-mozzjoni kellna kollha kemm aħna nivvotaw kontrija bl-iktar mod kategoriku. Ma ġarax hekk jiddispjaċini imissa kulħadd jerfa' l-konsegwenzi. Iżda meta kien mistoqsijek fil-każ ta' Muliet dan il-vot kien ukoll motivat minn raġunijiet personali, il-Prim Ministru wieġeb dan il-mod. Naħseb li l-motivazzjoni tal-assenzjoni ta' Ġismond Muliet u l-vot min-naħa ta' Jeffrey Polichin Orlando kien personali wkoll. Ma rridx nidħol f'dak il-mertu. Iżda l-Prim Ministru ma rridx jgħid ser jiġri minn Jeffrey Polichin Orlando u minn Ġismond Muliet. Min-naħa tal-Parliamentary Group ħadet tieħed xi azzjoni rigward Jeffrey Polichin Orlando Ġismond. Dak affarijiet narawhom fil-ġranet li ġejjin fl-laqgħat interni tal-partit minix sa niddiskutuhom il-lejla. Il-Prim Ministru wara d-dispjaċir tiegħu għall-eżitu tal-vot. Jiena jiddispjaċini li l-eżitu ta' dan kollu kienet da' riżultat li għandna. Fil-waqt li qal li kontra qalbu ser ikollu jaċċetta riżenja ta' Richard Kakija Karwana. Jiena min-naħa tiegħi din ir-riżenja ikolli naċċetta, però tlabt lil ambaxxatur Kakija Karwana illi jibqa' jokkupa il-kariga sakemm jinstab sostitut. Il-Prim Ministru risponda biss għall-mistoqsija waħda minn kull ġurnalist.